Irridu nkunu tassew il-vuċi tan-nies b'diżabilità u nħarsu lejn id-diżabilità b'mod aktar wiesa' għaliex madwarna hawn diżabilitajiet li ma jidhrux. Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech meta tnejn filgħodu għamel żjara fl-uffiċċju tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità is-CRPD. Mal-wasla tiegħu Grech intlaqa mill-Kummissarju għall-Persuni b'Diżabilità Samantha Paġ Gazan u ltaqa' mal-ħaddiema illi jaħdmu f'dawn l-uffiċini. Ħaddiema li 60% minnhom għandhom diżabilità u għalhekk dawn l-uffiċċji huma attrezzati u ddiżinjati apposta għal dawn il-persuni. Dawn il-ħaddiema tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista fejn spjegawlu il-problemi li ta' kuljum iħabtu wiċċhom magħhom fosthom in-nuqqas ta' aċċessibilità fit-toroq. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan is-settur għandu jingħata l-importanza li tixraqlu fuq l-aġenda nazzjonali u tkompli ssir diskussjoni sabiex titjieb il-ħajja ta' dawn il-persuni. Tkellimna u qbilna illi dawn l-isfidi u l-persuni b'diżabilità rridu nħarsu lejhom b'mod mill-aktar miftuħ, mill-aktar wiesa' għaliex l-isfidi id-diżabilitajiet żgur mhumiex biss dawk li huma evidenti u dawk li jidhru. Grech enfasizza l-fatt li l-hate speech għandu jispiċċa darba l dejjem u li jissaħħu l-liġijiet f'dan ir-rigward. Tkellem ukoll dwar ħtieġa li jkun hemm aktar LSCs, speċjalment f'Għawdex. Biex id-diżabilità tkun tassew prijorità, irridu nifhmu li hemm bżonn impoġġu l-flus fuq din il-problema ħalli l-indirizzawha mill-aktar fis possibbli b'mod li tassew ikun hemm soluzzjonijiet, partikolarment fil-qasam edukattiv fejn rajna illi hemm sfidi kbar f'dak li rigwarda n-numru ta' LSCs u anke s-servizzi li huma jistgħu jagħtu. Min-naħa tagħha Samantha Paġ Gazan saħet fuq l-importanza li jingħata aktar support lil dawn il-persuni. Hemm sfidi ovvjament ta' servizzi fis-sens li naraw illi naħsbu u nippjanaw b'mod holistiku illi l-infrastruttura speċjalment tkun aċċessibbli imma anke pereżempju li jkollna aċċess għall-informazzjoni speċjalment għall persuni li mbagħad ikollhom diżabilità intellettwali. U allura rridu nirrealizzaw li l-isfidi huma differenti għal individwi differenti u rridu naħsbu b'dan il-mod u nippjanaw b'dan il-mod illi s-soċjetà tagħna tkun aċċessibbli, tkun inklusiva u li persuni b'diżabilità jkollhom id-dinjità u jgawdu bħal ħaddieħor. Id-Direttur Eżekuttiv tas-CRPD Bernard Busuttil qal li bħalissa f'pajjiżna hawn madwar 21,000 persuna reġistrata li għandha diżabilità, b'total ta' 11,700 persuna illi għandha il-Blue Badge. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u kelliem għall-inklużjoni l-kwalità tal-ħajja David Aġus u l-kelliem għall-Fondi Ewropej u l-Għaqdiet Volontarji Kevin Kutajjar.